Is-Sinjura Monika Kawki hija winner oħra ta' 6 Week Challenge li għadu kemm għamilna riċentament. Qabel xejn, congratulations Monika. Mela, Monika hija waħda mill-winners għal-raġuni illi hi jew tilfet ammont ta' weight jew inches li tlabniha, jew inkella fl-opinjoni tiegħi u tal-coaches l-oħra ta' In Your Better Life rajna li fil-before and after tagħha kellha bidla biżżejjed sinifikanti għal dawk is-siġġimat li għadha kemm għamlet tal-imot li nażbuha bħala waħda mill-winners. Tajjeb, ikollok qegħdin naqra. Monik, inti qabel ma applikajt issa. X'waslek biex tgħid għandi bżonn nibdel xi ħaġa. X'kienu l-affarijiet li xtaqt tibdel u għalfejn? Mela, bażikament xtaqt inbidel id-dera tiegħi għalfejn. Jiena wara li kelli tifla jisib bqajt tqila. U jiena m'iniex mdorrija b'dik it-tip ta' fiżik u għedt ma jistax ikun nagħmel xi ħaġa. Issa bejn kelli problemi u affarijiet oħra qed immissa il-problemi li nsolvuhom u issa qed naħseb għalija nnifsi. Issa l-problemi li kienu għalija f'saħħti ġifieri ma stajtx nagħmel eżerċizzju daqshekk faċilment. Imma bis-saħħa ta' persuna li rajt li rnexxiela mhux ħansab ismu. Li rnexxiela qed welcome ġaj li qed trajt u hekk għamilt. Bażikament So that's all for. Mela, issa, ikollok taqsam daqsxejn l-esperjenza tiegħek inti. Once li deċidiet tibda l-programm, qabel xejn ħad tgħidilna wkoll għalfejn għażilt dan il-programm mhux forsi alternattivi oħrajn, forsi xi prodotti jew xi sistemi differenti. Mela u fejn għażilt dan il-programm u forsi xogħġbok dal-programm li ħassejtu billi jgħinek. Mela, bażikament bħala programm diġà kelli idea żgħira ta' x'joffrux ma joffrix, so kont diġà aktar konvinta għal xiex kont jiena tieħla, so ovvjament ħassalija. U naf jiena bħala persuna kemm determinata. So jekk jiena jekk ngħid nagħmel xi ħaġa, ma nagħmilha u rrid nasal għalija. Dika jiena, ma tantx il-bidu ma kienx faċli. Jiena tibda persuna hija nħobb li jkolli ħafna ġejjien, ħaxix ma nħobb xejn, ġifra li jaqta' qalbu ma jikolx ħaxix, you can still do it. Illi bdejt ma jina li possibbli ħassir, pero jina nipprova. U hekk għamilt. Għamil disciplina mija nifsi, u ddeċidejt illi. Illi morru għalija. Nġi għalija. Għazilt dan il-programm għax it-trainers kollha, nħanaq tal-ħadwarja, it-trainers kollha huma vera dedikati u jħobbu xogħolhom. Mhux ġast qegħdin hawnhekk biex jagħmlu klass tagħhom u jitħobbu l-hemm, klass isib familja. Napprezzaw ħafna. Monik, għal dawk in-nies li qed jaraw dan il-video u forsi huma wkoll qed iħossu l-bżonn li jinbidlu. Tajjeb, inti x'pari ħadha tiegħu u anke forsi nistennew in-nies li jgħidu ma' In Your Better Life, nagħmel xi ħaġa oħra x'imkien ieħor, x'ħadd tgħidilhom lil dawn in-nies il-parir tiegħek naħseb jgħid iktar lil dan. Mela, bħala parir li nagħti jekk int persuna li taqta' qalbek tajjeb li l-ewwel ħaġa tipprova. Jekk ma tippruvax ma tafx jekk tistax tasal. So, x'għandek tagħmel, tiġi hawn, tiċċempel, tibbukja, tiġi għall-classes, titagħmel ħiltek. Prosit. Jekk inti s-soltu jinnaf titrenja u sija fil-ġimgħa, prova mel satejn, dawk is-satejn jiġbir riżultat. Tajjeb ħafna. Xi tgħidilhom forsi kienu bdorri dik is-sija training ma nafx darbtejn fil-ġimgħa, tlieta fil-ġimgħa, x'differenza ħassejt fil-każ tiegħek inti jekk ħassejtek xaħjar b'nofsija sessions u għalfejn? Għalija nofsija session hija tal-ġem. Għal raġuni waħda. Tifla għadha tadler, ħin m'għandix, itumur dar nsajjer, meta nsajjer, biex nitmanna x'kisma l-raġel. U ovvjament ipprova tilħaq mal-ħajja, ġifieri jekk taħdem ġenitur, il-ħajja tiegħek ma ġenimmax nofsija hija biżżejjed. U dik il-nofsija ta' kuljum inti qed taqta' anke ftit imbarazzi li tweled. Prosit tassew, m'għandix iktar nistaqsik għax għall-lajb inti kettilna kollox. Monik, bħala waħda mill-winners tagħna, ħanippreżentalek daqsxejn. Dan iċ-ċekk tagħmlu iżommu wkoll jekk jogħġbok għax jiżbilanċjani ikbar minni wkoll. Mela, minn ġdid ħanejdlek prosit. Ħanoħodlok daqsxejn jgħidlek, ħanimxi lura xi fotografer ta' ċanfritni tajjeb. Apparti minn hekk, Monik, nawguralek illi dawn l-ewwel sitt ġimgħat kienu l-ewwel sitt ġimgħat tal-vjaġġ ta' fejn nixtieq li tasal. Jiġifieri kif kellimna miljun darba. L-ewwel sitt ġimgħat huma l-aktar importanti fis-sens li they get you going. Però mbagħad dik importanti ħafna għax ikella riżultati ħajġibdew sejrin.
in reverse. Dik importanti. Proset mill-ġdid, Moni. Grazzi.